Fl-Università Antika fil-Belt ġie mniedu dokument għal konsultazzjoni rigward l-Istrateġija Spazjali Nazzjonali ta' pajjiżna. Strateġija maħsuba sabiex twitti triq biex 5 snin oħra Malta tkun f'pożizzjoni li tagħmel użu mir-riżorsi relatati mal-ispazju. Preżenti għat-tnedija tal-istrateġija kien hemm iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulcino Orlando li spjega kif din l-istrateġija hija frott ta' ħidma ta' 3 snin, iżda l-istess kunsill beda jemmen fil-potenzjal ta' dan is-settur 10 snin ilu. Iċ-Chairman tal-Malta Space Task Force Omar Kutajer sqar li Malta għandha storja fejn tidħol ħolqien ta' niċeċ ekonomiċi u din l-istrateġija se tagħmel propju dan. Huwa spjega li qafas legali marbut mal-ispazju kif ġie propost fid-dokument ta' konsultazzjoni ma jfissirx li Malta se tibgħat in-nies fl-ispazju, iżda dan il-qafas legali huwa ferm aktar prattiku minn hekk. L-istrateġija ma tfissirx naturalment li aħna ħajkonna xi ambizzjonijiet li mhumiex realistiċi. L-istrateġija hija fattwalment dokument li llum ħriġnieh għall-konsultazzjoni pubblika biex nippruvaw nifhmu kif nistgħu ntejbu u nsaħħu it-talent li ġa għandna f'dan is-settur, speċjalment f'nidħol ir-riċerka. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici qal li ftit huma drabi li nħarsu lejn l-ispazju bħala opportunità, iżda kif pajjiżna ra suċċess fil-qasam marittimu, kapaċi noħolqu opportunitajiet ta' ġid mill-ispazju. Sostna li b'din l-istrateġija, Malta tista' tara aktar investimenti diretti minn kumpaniji barranin fost l-oħrajn. Fil-fatt l-investiment dirett barrani u l-attrazzjoni tan-negozju spazjali huwa wieħed minn 5 pilastri ta' din l-istrateġija. Naturalment l-startups qed jaraw opportunità f'dan il-qasam kemm lokali u kemm barranin u dan huma kollha oqsma illi biex aħna nistgħu nkunu kredibbli fihom, irridu naturalment naħdmu sabiex infasslu pjan sew li jagħmel sens u li jassigura serjetà u dak li qed nagħmlu llum din l-istrateġija.